Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Sissa pinġejt il-ċina, is-salott, il-kamra tas-sodda u l-kamra tal-banju. Dawn il-kmamar huma veru importanti fid-dar tagħna għax kollha jintużaw għal skopijiet differenti. Tgħid x'nista' nżid aktar f'din id-dar? Iva naf, il-garaxx. Fil-garaxx nipparkjaw il-karozza tagħna. Nistgħu nerfgħu affarijiet li m'għadniex nużaw jew li forsi ma nużawx ta' spiss. Fil-garaxx in-nannu jieħu gost jerfa' l-għodda u jqatta' l-ħin joħloq xi ħaġa. Illum Żiżi u Tetu irħewla lant in-nannu Mario. In-nannu Mario huwa n-nannu ta' Żiżi. Għandu garaxx kbir u fih tgħid kemm isewwi affarijiet. Żiżi u Tetu ġabu magħhom siġġu żlugat biex isewwihulhom in-nannu Mario. Tetu qed jistaġeb b'kemmu kbir il-garaxx tan-nannu Mario. Imma żomm ftit, hawn lanqas hawn fejn toqgħodu għax fil-garaxx in-nannu Mario jżomm il-karozza pparkjata. In-nannu Mario jgħidilhom biex ma jikkonfondux għax issa joħroġ il-karozza u jkollhom spazju kemm iridu. U hekk qed jagħmel. Fil-garaxx, in-nannu għandu bank tal-mastru daxxa li fuqu jsewwi u jirranġa li jkun hemm bżonn. Bl-għodda puliti imdennlin mal-ħajt, kollox f'postu. U hawn fuq għandu dan, jgħidulu raff. Fuq ir-raff, in-nannu Mario jżomm affarijiet li ma jużawx is-sena kollha, bħal ngħidu aħna it-tiżjin tal-miliet. In-nannu Mario qed itella s-siġġu fuq il-bank biex jibdew jaraw kif se jsewwuh. Żiżi qed iżommlu l-martell u Tetu qed iżomm il-kollha f'idu. In-nannu Mario ixappaplu ftit kollha bejn is-sieq u d-dar tas-siġġu u jissikkaħ flimkien. Biex ikun ċert li s-siġġu ġie sod, in-nannu jiddeċiedi li jsammarlu żewġ imsiemer ukoll. Emmu, is-siġġu lest. Liema minn dawn l-affarijiet insibu fil-garaxx u liema minnhom insibu barra fil-bitħa fuq il-bejt jew fit-terrazzin. Martell. Fejn taħsbu li nsibu martell? Fil-garaxx jew barra? Fil-garaxx. Il-martell hija tip ta' għodda li nżommu fil-garaxx. Il-pjanta. Fejn taħsbu li nżommu l-pjanta? Fil-garaxx jew barra? Barra, il-pjanti jgħinuna insebħu l-ambjent tad-dar tagħna. Kontu tafu li hemm pjanti li rridu nżommu ġewwa u oħrajn li jridu joqogħdu bil-fors barra? Tiftakru għall-bexxiexa li kienet użat kika biex issaqqi? Din tinżamm barra sabiex insaqqu il-pjanti u xtieli. U r-rota inżommuha fil-garaxx jew barra? Fil-garaxx. B'hekk dejjem insibuha lesta biex noħodha dawra. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu naruk, nispera tkun ferħan. Għax sa maħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan.